Konfermati 6 każi ġodda ta' coronavirus Malta fl-aħħar 24 sija. Dan fil-waqt li 5 persuni oħra kienu ddikjarati mfejqa mill-virus biex issa l-każi attivi telaw għal 39. Dawn iċ-ċifri tħabbru fuq il-paġna tal-Midja Soċjali tal-Ministeru tas-Saħħa. 2 mis-6 każi ġodda huma parti minn cluster li kien diġà identifikat fil-waqt li l-4 każi l-oħra mhux magħruf kisfaw infettati. B'kollox in-numru ta' każi issa tela għal 656. Il-numru ta' vittmi baqa' 9 fil-waqt li 608 fiequ mill-virus. Għalkemm b'numri żgħar it-total ta' każi attivi issa ilu jiżdied b'ċertu konsistenza għal diversi jiem. Sa issa f'din 15-il ġimgħa ta' emerġenza medika diġà kellna 11 każ ġdid ta' coronavirus. Sa dan it-tant tard it-tnejn filgħaxija l-Gvern ħareġ l-avviż legali li jiddikjara it-tmiem tal-emerġenza medika fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Permezz ta' dan l-avviż legali li jidħol fis-seħħ fit-30 ta' Ġunju jitħassru diversi avviżi legali fosthom l-ordni dwar l-għeluq tal-iskejjel u sospensjonijiet dwar ħinijiet legali dwar konvenji, kwistjonijiet notarili oħrajn u ħinijiet ġudizzjarji. Tħassru wkoll ir-regolamenti li projbixxu avvenimenti organizzati u l-ordni dwar in-numru ta' persuni fi spazji pubbliċi. Dwar dawn tal-aħħar huwa importanti li wieħed ifakkar li sal-aħħar ta' dan ix-xahar dawn ir-restrizzjonijiet se jibqgħu fis-seħħ.